fejn s-sindku ma nisirx? Is-sindku fejn? Dal-proġett mhux postu bil-telfa. Dal-proġett mhux postu bil-telfa. U s-sindku fejn mhux postu bil-salina, residenti. Thank you. Ma wafitxaw, ħankomplu fuq għadri. Ma wafitxaw. Għan komplu fuq għadġan sal-graffi taħna bżal. Ma rridux ħabsijiet nofna. Xin, tista' tgħid li sor, Onorevoli Ministru, il-pożizzjoni tas-sindku x'inhi fuq għad il-biċċa xogħol? Jien ma nitkellimx għas-sindku. Ma tistax titkellem għas-sindku? Ma nitkellimx għas-sindku. Grazzi u lejli tajjeb. Grazzi tal-appoġġ. Hemmhekk qiegħed is-sindku jistaħbara. Jistaħba fl-uffiċċju jittawwa l-ara fejn qiegħed. Belt il-ġmiela u s-sura maħallajtu. Mintof belt il-ġmiel semmi hawnhekk. U intom ħatirvinawa. Belt il-ġmiela u mhux belt il-ħabsin. Mintof semmiha belt il-ġmiel. Ma speċċaċċaw! Oħroġ sindku mhux tistaħba wara tiegħha. Oħroġ kellimna mhux tiġi għal-voti biss. Mela tibża mir-residenti? Qed tisma'na naħsebux. Oħroġ kellimna. Oħorġu kellmuna. Ħatibluħ il-ħabs ġo slim tarfa?